Ħidmet dan il-gvern fl-aħħar 4 snin imsejsa fuq it-teħid ta' deċiżjonijiet waslet għal sens ta' gburija f'kuntest Ewropew. F'attività politika fiċ-Ċentru Laburista ta' Żurrieq, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat irrimarka kif f'dawn l-aħħar 4 snin il-gvern qassam il-ġid l-inħoloq mingħajr ma żborsa lill-pajjiż. Dan kontrarju għas snin ta' qabel fejn il-pajjiż kien jonfoq dak li ma kellux. Dawn l-4 snin biss biddilna d-direzzjoni u mill-ġdid Malta bdiet ħalli il-wirt lill-ulieda u mhux tonfoq minn dak li huwa ta' ulieda. Firmat li elenka l-kisbiet rimarka li dawn waslu biex illum pajjiżna jinsab f'sitwazzjoni xhieda li irrispettivament mid-daqs tal-pajjiż hija s-saħħa tal-idejat dik li tirbaħ. Sostna li biex wasalna sawn kulħadd ġibet ħabel wieħed fejn f'4 snin dan il-gvern irnexxielu jibdel id-direzzjoni. 4 snin li matulhom dal-gvern wera li dak li kien jingħad li huwa impossibbli twettaq, li dak li kien jingħad li huwa ħolm sar realtà. 4 snin li matulhom għamilna żbalji. Żbalji uħud minnhom żgħar, uħud minnhom goffi. Imma meta titfa' kollox fil-keffa tal-miżien, il-miżien ixxaqleb bil-kbir favur il-ġid illi għamel dan il-gvern. Fis-sfond ta' kontijiet orħos, childcare b'xejn, tapering tal-benefiċċji u bla mediċini out of stock, dan il-gvern irnexxielu jneħħi d-dejn kollu tal-5 snin ta' qabel. Il-Prim Ministru tkellem dwar test importanti li qed jaffaċċja dan il-gvern fejn fi statistika li se toħroġ il-ġimgħa d-dieħla se jkunu pubblikati l-kalkoli tal-Unjoni Ewropea biex ikunu magħruf jekk intlaħqux il-miri tad-deficit. Deficit li jekk kif imbassar ikun laħaq 0.7% dan ikun ir-riżultat li l-Prim Ministru fissru bħala rebħa għal pajjiż kollu. Inkunu gwadanjajna kredibilità, inkunu gwadanjajna li l-kelma tagħna tiswa mal-Ewropa. Inkunu gwadanjajna li t-tfal tagħna ngħidulhom dan il-pajjiż mhux għajnejhom fuqna għal raġunijiet il-ħżiena li ma jafdawniex, dan il-pajjiż għajnejhom fuqna għax jarawna eżempju għal kulħadd, eżempju għal ħadd ieħor. Il-Prim Ministru stqar li għalkemm il-Gvern ħoloq tanġit f'tant qasir żmien fejn irranġa ħafna mill-problemi li wiret fis-settur tal-enerġija, tas-saħħa u tal-ekonomija u tejjeb setturi oħrajn pat-turiżmu, dan huwa biss il-bidu. Għal dak li qal aktar kmieni din il-ġimgħa fil-Parlament, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenek Adami, il-mexxej Laburista kellu dan il-messaġġ. Jekk ħadd ieħor jaħseb li aħna ma neżistux, il-poplu Malti waw xi ħajuri li dan il-Partit Laburista, li dan il-moviment li bnejna madwarna mhux tal-li jeżisti, tal-li ħajkompli jikber fix-xhur u fis-snin illi ġejjin biex jmexxi il-Malta il-qudiem għal aktar suċċessi.